Passaġġ li ħanaqra mill-kelma tal-Alla huwa kapitlu 6 tal-profeta Eżajja, parti mill-viżjoni li Eżajja kellu. Fis-sena li miet is-Sultan Użija, rajt ukoll lil Sidi bil-qiegħda fuq tron, fil-għoli u merfuħ, u djulu kien jimla t-tempju. Is-serafini kienu wefqin fuqu, kull wieħed kellu sitt ġwienaħ. Bit-tnejn kien jagħti wiċċu, bit-tnejn kien jagħti riġlejh u bit-tnejn kien itir. Wieħed kien jgħajjat lill-ieħor u qal: Qaddis, Qaddis, Qaddis u Jaħwe tal-eżerċiti. L-art kollha mimlija bil-glorja tiegħu. U s-sisien tal-għadba teżżu għal-leħen ta' dak li kien jgħajjat, waqt li d-dar kienet mimlija bid-duħħan. Imbagħad jien qed gwajja lija, mitluf jien, għax jien raġel b'xoftejn imnizza u se nammar fost poplu b'xuftejh imniġsa. Għax għajnejja jaraw is-sultan, lill-mulej tal-eżerċiti. Imbagħad tar lejja wieħed mis-serafini u fidu kellu ġamra li kien ħada b'imqas tan-nar minn fuq l-artar. Edili fuq fommi u qal: Ara, din messet ma' xoftejk, u ħżunitek jitneħħa u dnubek maħfur. L-Apostlu Ġwanni kellu viżjoni simili li naqraw dwarha fir-Rivelazzjoni kapitlu 4 u jagħtina ftit aktar informazzjoni. Qisu l-istampa li penġinna Ġwanni hija HD u bil-kulur. U Eżajja tiegħu kienet black and white. Għaliex fil-viżjoni ta' Ġwanni m'hemmx duħħan, donnu d-duħħan klierja, u dak il-pedament jiteżżeż donnu m'għadux ċaqlaq, immissa kollox huwa fiss. U Ġwanni jgħidilna hekk. U l-erba' ħlejjaq ħajjin, kull waħda minnhom għandha sitt ġwienaħ, mimlijin għajnejn dawra mejtu ġewwa, u naru lejl m'għandhomx mistrieħ fil-li jgħidu: Qaddis, Qaddis, Qaddis u s-sit Alla, l-Omnipotenti, dak li kien u dak li hu u dak li ġej. U kull meta l-ħlejjaq ħajjin jagħtu glorja u nur u ringrazzjament lil dak bil-qiegħda fuq it-tron, lil dak li jgħix għal dejjem ta' dejjem, l-24 anzjan jaqgħu quddiem dak bil-qiegħda fuq it-tron u jaduraw lil ħaj għal dejjem ta' dejjem u jitfgħu l-kuruni tagħhom quddiem it-tron u jgħidu: Deni u int, is-sit u Alla tagħna, biex tirċievi l-glorja u l-unur u s-seta. Għax int ħlaqt il-ħwejjeġ kollha u minħabba r-rieda tiegħek eżistew u nħolqu. Qaddis, Qaddis, Qaddis. 3 darbiet il-kelma tingħad mis-serafini. Dikjarazzjoni tripla tal-qdusija tal-Alla. Issa faċli s-sinifikat ta' id-dikjarazzjoni tilfuq. Għaliex tajjeb niftakru li fl-Ebrajk ir-repetizzjoni kienet forma letterarja użata għall-enfasi. Tajjeb aħna bil-Malti, anke bl-Ingliż, nkunu qed nikbu biex nenfasizzaw xi kelma jew xi termu mhux nagħmlu. Jew exclamation mark, vera, jew il-kelma jew l-frażi nikbuha bil-grasset u l-korsiv, bil-bold u l-italics. Fl-Ebrajk kienet storja oħra. Kienu jirrepetu. Għandna l-eżempju ta' Ġesu kemm il-darba naqraw Ġesu qalilhom: tassew ngħidilkom. Qiegħed jgħid. Dak li ngħidilkom huwa importanti, imma dan għandu importanza doppja. Ir-repetizzjoni wkoll fl-Ebrajk kienet espressjoni ta' emozzjoni u affezzjoni profonda. Nisimgħu il-David: O ibni Absalom, ibni Absalom. Ġesu, xmun, Marta, espressjoni ta' affezzjoni profonda. Issa meta fil-Skrittura xi ħaġa tissemma 3 darbiet, mhux darbtej, mhux biss tingħata enfasi, però tkun elevata għal dik li ngħidu l-importanza superlattiva, x'jiġifieri. Jiġifieri aħna bil-Malti ngħidu xi ħaġa pereżempju tajjeb, xi ħaġa tajba.
dak huwa pożittiv. Imbagħad ngħidu xi ħaġa aħjar, dak huwa komparattiv. Imbagħad għandna superlativ, xi ħaġa l-aqwa. L-aqwa. Dan ifisser. Għalhekk meta kif għadna kemm smajna, rajna, nintaqgħu mad-dikjarazzjoni għaddis, irridu nifhmu u nikkunsidraw sew l-importanza superlativ li qed tiġi enfasizzata mill-Iskrittura. Irridu nifhmu bis-serjetà li hawn għandna xi ħaġa hemm fuq. Għaliex quddiem it-tron smewwiet jekk għaddu attenti mhux biss se tkun ċelebrat li huwa qaddis. Lanqas li huwa qaddis, imma li huwa qaddis. Okay, ġifieri l-attribut talla. L-attribut talla ġifieri karatteristika li tiddeskrivih. Li huwa enfasizzat fost l-anġli fis-sema huwa propjament dużitu. Ebda attribut ieħor mhu msemmi 3 darbiet fil-Bibja. Bħalma msemmi l-qdusija talla. U allura ebda attribut ieħor mhu elevat għal dan l-għoli. Fil-fatt fil-Bibja imkien ma nintaqgħu dikjerat li Alla huwa pereżempju mħabba. Li Alla huwa ħniena. Li Alla huwa ġustizzja. Imma nsibu dikjarat li Alla huwa qaddis. Allura ma naħsibx li nisbaljaw jekk nikkonkludu illi il-qdusija hija l-attribut prinċipali u prominenti tagħha. Fil-fatt, it-teologu Louis Berkhoff, aħna nafu s-teoloġija sistematika tiegħu, jgħid l-kliem isimgħu. Ma jidir xieraq nitkellmu dwar attribut wieħed talla bħala aktar ċentrali u fondamentali mill-oħrajn. Iżda, kieku dan permissibbli, l-enfasi skritturali fuq il-qdusija talla donna tiġġustifika l-għażla ta' qdusija divina bħala ċentrali. Il-qdusija talla hija l-attribut tal-attributi kollha l-oħra talla. Il-perfezzjoni tal-attributi talla. Iżda tgħaddi minnhom u tixħed dik il-leqqa, dik il-glow fuqhom kollha. Anke Jonathan Edwards jgħid, isemgħu, imħabba vera lejn Alla. Trid tibda biex bid-gawdija ta' qdusija tiegħu u mhux bid-gawdija ta' xi attributi ieħor, kliem importanti dan. Għaliex għax l-ebda attributu ieħor mhu verament sabiħ mingħajr dan l-attribut. L-attribut ewlieni, il-qdusija tagħha, isa dak il-bieb li tgħaddi minnu twassalna biex nifhmu aħjar l-attributi l-oħra kollha tiegħu. Għax Alla huwa qaddis, allura l-attributi l-oħra kollha tiegħu huma qaddisa. Il-ġustizzja tiegħu hija ġustizzja qaddisa. L-imħabba tiegħu allura hija mħabba qaddisa. Qegħdin niftehmu għaliex hija l-qdusija tagħha li tagħti dik il-leqqa lill-attributi kollha l-oħra. U anke l-qdusija tagħti dak il-karattru uniku u pur lill-attributi l-oħra. Ġifieri l-imħabba tiegħu hija mħabba unika u mħabba pura. Jiġifieri ħniena tiegħu allura hija ħniena pura, hija ħniena unika, speċjali, għax hija ħniena qaddisa. B'mod sempliċi, il-Puritan Stephen Charnock jispjega hekk ara. Kieku kull attribut talla kien membru tal-ġisem distint, il-qdusija tkun ir-ruħ li tanimhom. Ir-ruħ li tanima il-membri tal-ġisem. Allura, l-aħwa ma nistgħux nifformaw idea korretta tal-karattru talla mingħajr jopparti dil-verità. Kwalunkwe ħaġa li naħsbu fuq Alla, irridu naħsbu dwarha bħala qaddisa. Inkella mhux ħajkonna veduta stampa ċara ta' Alla veru, ta' Alla li ntaqgħu miegħu fl-Iskrittura, għax dak kollu li hu Alla hu qaddis. Alla huwa qaddis, aħna nemmnu u nħadnu Trinità għaliex inqazza. Il-Missier hu qaddis, l-Iben hu qaddis, l-Ispirtu u Spiritu Santu, Spiritu qaddis. Jiġifieri l-qdusija tagħha hija l-eċċellenza tan-natura divina, hija dik il-leqqa, dik il-glow tal-karattru tiegħu li biha l-iktar nistgħu narfu aħjar. Xi ħadd qal qisha dik il-kuruna fuq ras Alla, meta nħarsu lejn Alla, jekk hemm kuruna fuq rasu x'inhi il-qdusija. Għax Alla huwa qaddis. Issa jekk qattu attenti forsi kien hawn xi ħadd li għandu dan il-hobby. Għaddejtu kemm il-darba titkellma qaddis? Ma naħsibx.
Però kemm il-darba għadta diġà. U kemm il-darba nkantawha, għal kemm il-darba kantajnija, veru, kemm il-darba nużawha fit-tifkir tagħna. Imma ma taħsbux li kelma bħal din bħal kliem ieħor faċli nitilfu s-sinifikat tagħha, faċli nirrepetuha u ma nkunux konxi x'qed ngħidu meta qed ngħidu Alla qaddis. Jiġrilna l-koll. U għalhekk inħossu l-bżonn li nispjegawha aktar, li nfakru aktar is-sinifikat tagħha din. Xi tfisser? Meta qed ngħidu qaddis. Li kieku kelli nsaqsi xi ħadd minnkom. X'inhi l-ewwel kelma li tiġik f'moħħok x'in tisma' qaddis? Kien hawn dik il-logħba tiftakru anke jużawha psikoloġi. Ngħidlek kelma u għajdi l-ewwel kelma li tiġik f'moħħok. Kun ngħidlek qaddis, x'tajtu? Wis probabbli ħafna minnkom naħseb tgħidu bla dnub. Veru? Qaddis tiġi f'moħħok safi. Pur. U l-ewwel waħda forsi. Xi wħud minnkom tiġikom oħra, però u hekk hu. Minnkom skorretti fil-fatt u tweġibtu b'mod tajjeb. Għax il-Bibja veru illi kif ħanaraw tal-qudiem tispjegalna li dan huwa sinifikat tal-kelma qaddis. Però l-idea ta' purità, l-idea ta' safa hija biex ngħidu hekk użu sekondarju. Fil-fatt ma naqrawx li għalluha pur, safi, safi, safi. Mela, ġifieri rridu niftakru illi wkoll kieku hekk Alla kien qabel jeżisti minn dejjem, qabel id-dnub, ġifieri allura diġà kien qaddis. Allura din mhix l-idea primarja ta' xi ġifieri dusija, hemm idea iktar ċentrali. U di x'inhi? Forsi xi wħud minnkom irrispondejtu hekk, is-separat. Veru? Maqtuħ mill-komuni, maqtuħ mill-kumplament, għalih waħdu, għalih innifsu, eċċezzjonali, uniku, speċjali, ola u assolutament distint mid-dinja u minn kull ħaġa u kull kreatura oħra. Fil-fatt, Alla waħdu u qaddis f'dan is-sens. Alla waħdu. Għandna Samuel fl-għanja ta' tifkir tagħha tajtek. Ħadd m'hemm qaddis bħassit, ta' bil-ħaq m'hemm ħadd tajrek u lanqas l-ebda blata bħal Alla tagħna. Fl-Ebrajk hemm 3 darbiet ħadd. Ħadd m'hemm qaddis bħal Alla tagħna. Għalhekk meta l-Bibja titkellem dwar Alla qaddis, primarjament dan irridu nifhmu l-ewwel ħaġa Alla f'kategorija uniku, fi klassi għalih waħdu. Hekk ngħidu għalih waħdu jeżisti fih innifsu u xejn ma jista' jkun imqabbel miegħu. Fi Iżajja 40 naqraw dal-kliem u Alla li qed jitkellem direttament. Ma' min se xebbuni sabiex inkun l-ugwali miegħu, ma' min jgħid il-mulej se xebbuni sabiex inkun ugwali miegħu, jgħid il-qaddis qed jistaqsi lilna. Ma' min se xebbuni, ma' min jiena ndaqs. U xi nwieġbu aħna ma' ħadd. Assolutament ma' ħadd ma nxebbuk mulej. Int u int waħdek qaddis. Mela, dan huwa l-ewwel ħsieb li għandu jkollna f'moħħna, okej, appena naħsbu dwar id-dusija, però ma rridux nifqu hemm. Kif għadna, daqskemm Alla huwa qaddis, jiġifieri huwa lil minn kull kreatura, minn kull bniedem, daqshekk ieħor huwa separat minnhom minna bħala midinbin. Tajjeb u allura hawnhekk tiġi l-idea u nifhmu l-aspett ta' Alla li Alla maqtuħ għal kollox issa mid-dnub. Mhux biex maqtuħ bħala kreaturi, bħala bnedmin il-fuq minna, imma maqtuħ ukoll minna bħala midinbin. Jiġifieri għal Alla il-kelma qaddis qed tirreferu wkoll għal dik il-purità totali, dik is-safa assoluta li hu biss għandu. Alla huwa qaddis fis-sens li huwa isseparat mara minn kull ħażen morali. Ħabakkuk jgħid hekk il-profeta, għajnejk, tkellem il-mulej, għajnejk huma wis safin biex tħares lejn il-ħażen u ma tiflaħx tħares lejn id-denin, jiġifieri lejn il-perversità. Dan huwa Alla tagħna. U Alla huwa qaddis f'dan is-sens li fih m'hemm mebda teba', m'hemm mebda difett morali, xejn il-karattru tiegħu
ħsibijiet u l-emejjel tiegħu kollha huma puri u puri dejjem. Ġifieri ma tistax issib dik in-naqa tiċpisa falla, dak id-difett, dak il-motiv ħsieb ħażin, xi inklinazzjoni żgħira li mhix qaddisa, totalment ħieles minn kull impurità, minn kull ħaġa li tista' tniġġes, tħammeġ. U allura ngħidu Alla huwa moralment perfett. U Ġwanni fl-istil sempliċi li jikteb fl-ewwel ittra xajdinna isma'ha deskritta. Alla u dawl. U fih m'hemmx dalma, xejn affattu. Dak huwa Alla qaddis, pur safi, okay? Mhux ikkontaminat. Mela bdejna billi kkunsidrajna dusija tal-Alla, okay? Bħala l-attribut prinċipali tiegħu, ġifieri Alla huwa qaddis. Tajna wkoll definizzjoni ta' kelma fuq dusija, ċoħe li din tfisser kemm li separat maqtuħ mill-komuni kif ukoll pur maqtuħ mid-dnub, issa jmissna nagħmlu pass ieħor. Kif ħataffettwana bil-verità? Mhux hekk jekk inħadnuha dil-verità, jekk inħalluha tniżżel eruqa fina, nispara li hekk suppost. Kif ħataffettwana? Ħansemmilkom 5 riżultati jew effetti pożittivi li kemm il-darba nħallu dil-verità verament taħkimna, nifmuha u nibdew nanquha nesperjenzawhom fil-ħajja tagħna. Fil-qosor ħafna ħansemmilkom 5. L-ewwel waħda. X'taħsbu li hija dik ir-reazzjoni ta' bniedem quddiem xi kapolavur tal-arti? Għajdu li jintkom pereżempju quddiem il-pittura tal-Mona Lisa, l-istatwa tal-Pjetà ta' Michelangelo jew is-Sinfonija 9 ta' Beethoven. X'inhija dik kif iħossu suppost bniedem? Għajdu li jintom. Wow. Pero, wow, staġib. Staġib. U għaliex taħsbu? Għax sabiħa? Le. Forsi għax nisbaħ mill-oħrajn, kemm nisbaħ mill-oħrajn. Tafu għaliex? Għax huma uniċi. Speċjali. Il-fuq mill-komuni. Veri għale? Kemm imisna nkunu affaxxinati u ngħidu wow bil-qdusija tagħna. L-ewwel effett li jmissu jkollha din. Kif naħsbu, kif nibdew naħfnu nħadnu l-qdusija tagħna. Wow! Affaxxinati. Jiġifieri meta Alla jiżvelanna, jurina, ifhemna l-qdusija tiegħu, nibdew inqisuha bħala l-ġmiel, l-isbaħ ħaġa ta' Alla u l-affezzjonijiet tagħna jitqanqlu, ma jistgħux ma jitqanqlux, bħal ma tistax ma titqanqalx quddiem kapolavur tal-arti minn biċċa bniedem ma ngħidlek. It-tieni ħaġa, innotajtu x'għamel il-profeta Eżajja appena tatlu viżjoni tal-qaddis. Ftakru x'ismajtu. X'għamel Eżajja? Stqar minnu fih xiex il-ħniġ tiegħu. Isemgħu. Imbagħad jingħad gwajja lija mitluf jien għax jien raġel b'xoftej imnizza u nammar fost poplu b'xoftej imnizza għax għajnejja raw is-sultan il-mulej tal-eżerċiti. Gwajja lija. X'jiġralu Pietru fil-lag? Quddiem il-qaddis tal-Alla Ġesu, tiftakru? Itlaqbot minni għaliex għax jien raġel minni pjażitu. Itlaqbot minni. L-ewwel ħaġa quddiem il-qdusija tagħha il-bniedem suppost jesperjenza hija din. Appena nindunaw kemm Alla qaddix ħa nindunaw kemm aħna midinbin. Appena nħarsu naraw il-purità tagħha nindunaw kemm aħna imniġsin, kemm aħna maħmuġin. Dan li jiġri fina u li għandu bżonn jiġri fina appena napprezzaw il-qdusija tagħha. Jiġifieri l-umiljazzjoni tagħna, numiljaw lil nafusna, li nindmu li nisqarru d-nubietna b'mod sempliċiment, dawn jekk iriduhom, jekk iridu nesperjenzawhom, inixxu. Inevitabilment, jiġifieri mingħajr bil-fors iridu jinixxu appena narfu l-qdusija tagħha kemm Alla huwa qaddis. L-aħwa noqogħdu attenti nagħmel brekitaw kif nidimbu. Ma nkunux minn dawk li nidimbu bla doġġ.
Għax issa naf li ħajaħfirli, mela hija nidneb u Alla jaħfirli. Nidneb u Alla jerġa' jaħfirli, ma jkollniex din l-attitudni meta qed nindunaw u narfu kemm Alla huwa qaddis, nistmaw id-dnub fina fil-gravità u s-serjetà tiegħu. Ġifieri iktar ma narfu kemm Alla huwa l-fuq merfuħ, aktar għandna narfu kemm aħna kreaturi fil-baxx. It-tielet ħaġa meta l-Knisja tagħla tieħu post prominenti f'ħajjitna li jiġri huwa dan. Nindunaw illi impossibbli nersqu lejh b'xi mertu tagħna, b'xi ħila personali tagħna. Impossibbli nersqu lejh. Das kemm huwa impossibbli għalik u għalija li nersqu lejh ix-xemx u ma nixtwewx. Impossibbli. Iktar ma narfu l-Knisja tagħna nindunaw l-impossibbli nersqu lejh. Narfu li hemm dabien enormi, hemm distanza esaġerata. L-impossibbli aħna bħala bnedmin naqsmuha biex naslu għand Alla. Frattant, kemm jisabaħ il-kelma, frattant Alla ma baqax maqtuħ minnha. Frattant kien Alla illi qasam dan dabien. U ġie jammar fostna. Alla batilna l-Ibnu, l-Emanuel, biex ikun għalina Salvatur, biex ikun għalina l-Medjatur, biex jagħmilha possibbli permezz tiegħu naslu għand Alla qaddis mingħajr ma nixtwew. Mingħajr li l-tusija tiegħu ma teqridniex, li l-korla ġusta tiegħu ma ġibniex fix-xejn. Dan nirrealizzaw imnalla Alla batilna l-Ibnu biex propju aħna li nemnu fih, nemnu f'dak is-sagrifiċċju li mingħajr dak is-sagrifiċċju, mingħajr dik il-mewt ma stajniex nersqu lejn Alla, nirringrazzjawh u nadurawh. Jiġifieri t-tielet ħaġa hija dina, narfu kemm Alla huwa qaddis u kif ma nistgħux nersqu lejh. Ħlief bil-metodu li provdilna hu stess fis-salib ta' Ibnu Ġesu. Dan biss l-unika mod l-aħwalina u nittama li aħna konxi u għal dawk li ntaqgħu magħhom. Impossibbli xi ħadd jersaq lejn Alla jkun aċċettat minnu mingħajr ma jitlibbes bil-ġustizzja ta' Ġesu. U ħanajtek ikun shielded morti wkoll mill-ġustizzja mill-korla ġusta ta' Alla. Xi ħadd qal li dak li l-Knisja tiegħu iddomandat, dak li l-Knisja ta' Alla iddomandat mill-grazzja tiegħu provditulna fi Kristu Ġesu. Ir-raba' ħaġa, l-Knisja ta' Alla wkoll x'ħadd ipproduċi fina? Ima. X'kienet ir-reazzjoni tal-24 anzjan? Smajtuh il-vers u l-erba' ħlejjaq li faħru lil Alla. Waqgħu quddiem dak bil-qiegħda fuq it-tron u aduraw lil ħajja dejjem ta' dejjem u tefgħu il-kuruni tagħhom quddiem it-tron. Araw kemm il-qima ta' Alla u l-Knisja ta' Alla insibuha minsuġa b'mod sabiħ f'Salm 99, isma'ha. Vers 3. Ħalli jfaħħru l-isem kbir u tremen tiegħek, qaddis hu. Vers 5. Eżaltaw lis-sit Alla tagħna u qimu quddiem mirfes saqajh, qaddis hu. U vers 9. Eżaltaw lis-sit Alla tagħna u qimu mal-muntanja mqassa tiegħu għax qaddis hu s-sit Alla tagħna. Dikjarazzjoni tripla oħra. Immissjawhom ġew l-affarijiet ta' Knisja ta' Alla. Ma nistgħux ma nqimuhx meta narfu kemm Alla huwa qaddis. U nżidu xi ħaġa oħra għax importanti niċċarawha, mhux biss inqimu lil Alla, imma wkoll il-qima tagħna tkun qima denja. Qima li tixraq il dan Alla qaddis, għax mhux kull qima hija aċċettabbli minn Alla. Tafu daqsi u iktar minni. Fil-fatt l-ewwel referenza fil-Bibja Knisja ta' Alla nsibuha fil-Ktieb tal-Esodu, kapitlu 3. Tafu ir-rakkont ta' Mosè. Meta rid jersaq lejn Alla u Alla jgħidlu dal-kliem. La toqrobx lil hawn. Tiġix l-hawn. Neħħi s-sandli tiegħek minn riġlejk għax dal-post li qiegħed fuqu huwa art imqazza fil-qosor xurina.
nistgħu nħorġu ħafna affarijiet, żgur jurina kemm ma jmissniex nersqu li Alla fil-qima bla doġġ. Filli għaddej ma nafx jien, moħħi lem u moħħi law nixar switch u ħanqim il-Alla qaddis. Le, dik mhix it-tip ta' qima għalli Alla jisħoqlu li Alla jixraqlu. U dal-vers ukoll dan ħanajtek ir-rakkont jurina wkoll kemm tista' tkun profonda. Profonda l-qima tagħna, għax qegħdin fuq art imqazza. Ir-riverenza li aħna u l-qima li nistgħu noffru l-Alla nista' tkun qima verament serja. L-aħwa, nkunu onesti, l-qima tagħna. Nibda minni ta' ġifieri minn qed nipponta subha għalej ħadd. Il-qima tagħna fil-knejjes hija qima referenti, hija qima denja ta' dan Alla. Tixraqlu lill-Alla jew le. U hija nkunu sinċira. Jew hija qima ngħidu leġġiera, familjarità eċċessiva. Isek qed tidħol il-każin. All right, fimt. U dik l-eżuberanza forsi żejda din hija l-qima tagħna li Alla meta tnersqu lejn il-qdusija tiegħu. Jew hija qima differenti, qima b'referenza. David Wells jgħid hekk. Fondamentalment, il-qdusija tiddefinixxi l-karattru tal-Alla bilna. Imma appena niċċaħdu minn dan it-tip tal-Alla qaddis, il-qima titlef ir-referenza tagħna. U jekk il-qima tagħna naraw b'sinċerità illi mhix qima referenti dik l-law bl-Ingliż, jekk mhix hekk, raġuni primarja, tlifna s-sens ta' qdusija tagħna. Taħsbu li għandna bżonn jew le rivoluzzjoni biex kelma ibsa hemmhekk għandna bżonn fil-qima tagħna, fil-knies tagħna, għandna u m'għandniex bżonn rivoluzzjoni fil-qima. U jekk huwa tafu x'inhi s-soluzzjoni? Nerġgħu niskopru mill-ġdid li Alla li tinqimu huwa l-qaddis. Isimgħu John MacArthur x'jgħid. Mifhuma kif suppost, il-qdusija tal-Alla ġġib rivoluzzjoni fil-kwalità ta' qima tagħna. Jekk għandna bżonn naraw rivoluzzjoni, nifhmu l-qdusija tal-Alla kif suppost u naraw għas-seħħ. Fl-aħħar nett, meta narfu l-qdusija tal-Alla u nħalluha tinżel ruqa fina, il-mira ta' ħajjitna tinbidel. Il-prijoritajiet ta' ħajjitna jinbidlu. L-ikbar prijorità ssir fi ftit kliem li nsiru qaddisin għax qaddisu. Ovvjament fuq dan ħad isemgħu fil-messaġġ li ġej. Però din tiġri. Kemm nippruvaw inħeġġu l-xulxin u nimbuttaw il-xulxin biex ngħixu ħajja qaddisa. Okay? Iffokaw fuq naħa minnhom li tarfu qdusija tal-Alla għax waħda mir-riżultati li toħroġ minn dija li trid tkun qaddis għax qaddis hu. Mela fil-qosor li għadnu qdusija tal-Alla xi nifhmuha ġġib staġib, iġġib sensittività għal bnubna, iġġib awareness, konsapevolezza li ma nistgħux nersqu lejh ħlief permezz ta' medjatur, iġġib bżonn il-qima nqimuh u nqimuh b'mod denju tiegħu wkoll xewqa taħraq biex ħajjitna tkun f'konformità mal-qdusija tiegħu. R.C. Sproul jgħid l-idea ta' qdusija tal-Alla hija bażika għal fidi u l-prattika tagħna bħala Kristjani. Bażika. Mingħajrha ma jistax ikun hemm qima vera, ubidjenza vera, maturità spiritwali. Ifhmuhom dal-kliem għax huma kliem qawwijin, dan hu li qed ngħidu. U anke David Wells jiġbor li għadna forsi ftit kliem. Veduta ta' qdusija tal-Alla jmissa tispira n-nies u tqanqal il-qima tagħhom, issostni l-karattru tagħhom, tenerġizza l-passjoni għall-verità, tinkoraġġixxi l-persistenza fl-isforzi biex nagħmlu rida tiegħu u nsejħu ismu f'talb ta' petizzjoni. Issa wara da kollu jiena dejjem għalmuni ngħidha b'daqshekk jew u issa. So what bl-Ingliż, jew now what, għax importanti. Mhux hekk smajna ftit, jew smajna ħafna, u tajjeb illi nistaqsu lil nfus nissa kif ħanamlu xi tip ta' applikazzjoni għal ħajjitna. Mhux hekk għax inkella nissugraw li nkunu minn dawk in-nies u dawn nintaqgħu magħhom. Hija ħasra.
illi nibqgħu indifferenti. Nismaw il-veritajiet, nismaw dawn l-affarijiet sbieħ, forsi naqblu magħhom, però mbagħad naħżnuhom x'imkien f'moħħna bħalma xi ħadd jaħseb ktieb fil-librerija u qegħdu hemm biex joqgħod jiġbor l-għabra. U daqshekk. Ktieb ieħor ġdid sabiħ, 10 sabiħ, imma battu qedtu hemm. U min jaf meta terġa' taqbdu bidej. Ma nkunux minn dawk in-nies. L-aħwa niftakru illi meta Alla jwassilna l-kelma tiegħu mhux bissaw, għalfejn wassalilna. Biex din tmissilna ħajjitna, biex din taffetwana, biex din titrasformana. Nafuha l-kelma tiegħu ma jibgħatix għal xejn Alla. Alla qatt ma jibgħatilna l-kelma għal xejn, ma jibgħatha sakemm tagħmel dak il-frott li hu intenzjona li tagħmel huwa l-għana għalfejn jibgħatha. Ejja ma nkunux minn daw in-nies mela l-aħwa li nisimgħu l-kelma u ninsuha, però napplikawha għal ħajja tagħna. Biex nibdew nikkonkludu, illum fi ftit ħin li għandna, ovvjament suġġett bħal dan, ikkunsidrajna l-dusija ta' Alla. Okay? U dan is-suġġett dir-realtà, dil-verità fuq Alla, ma naffordjawx illi jkollna. Okay? Ħudu dan mod speċjali, ma taffordjawx ikollkom veduta baxxa jew mhix eżatta ta' dusija ta' Alla. Orrajt irridu nqisuha bħala verità kardinali, mhux xi ħaġa marġinali, fil-ġemp, le, ċentrali. Itfgħu quddiem moħħkom dil-verità l-aħwa u trid tkun quddiem nett f'dak kollu li nagħmlu kull darba nersqu li Alla biex nadurawh, biex nitolbu l-ewwel sieb li rridu nżommu quddiem moħħna. Dan Alla huwa Alla qaddis. Huwa Alla qaddis. Ħanfakkarkom tafu li wkoll din hija l-ewwel ħaġa li Ġesu talab għaliha fit-talba tal-missierna. Missier talbu. X'qallu l ħaġa ħajtqaddes. Dik kultant ma nifhmuhiex x'qed jitolbu. Ħalli int tkun meqjus bħal Alla qaddis. Ġesu beda t-talba tiegħu missier. Jalla, int tkun meqjus bħal dak li int. Primarjament kif? Alla qaddis. Ejjew nagħmlu l-prijorità anke li forsi urina Ġesu fil-missierna l-prijoritajiet tagħha. Mela nikkonkludi b'naqra mistoqsijiet u permettu li nsaqsijilkom anke lili nnifsi magħkom. Lill-Alla, lill-Alla, isuh l-ewwel qabel kollox bħala Alla qaddis, meta taħsbu fuqu. Għandkom din l-attitudni meta tiġu biex tirrelataw miegħu fit-talb, fil-qima tagħkom. Għandkom din konsapevolezza konxi illi dan għallu Alla qaddis. Meta tisimgħu l-kelma tiegħu, qed tinqara, qed tkun pritkata. Jew meta inti taqra l-kelma tiegħu, jew inti tipritka, qed tikkunsidra li dik hija l-kelma ta' Alla qaddis jew le. U finalment kull darba li tinnet qed tirrealizza l-gravità ta' dak in-nukli da mhux sempliċiment inqas, mhux żlaqt u hija, però qed tidneb kontra Alla u dak Alla li huwa Alla qaddis. Dawn huma mistoqsijiet li nsaqsuhom lil nafusna veru u nagħtu tweġiba sinċira. Għaliex bekk ma niddejqux, bekk nindunaw, f'x'ħan nindunaw? Fiex aħna għadna dgħajfin. Mhux hekk? Nindunaw li jekk hemm xi nuqqas fina, mela allura għandur le Alla u rridu nsaħħuh. Għalhekk inpoġġu dal-mistoqsijiet. Jiena konvintu jara l-Ispiritu Santu jikkonvinċi l-kull wieħed u waħda minnkom illi l-bżonn tal-mument, okay, għal ħafna minna individwalment u anke bħala ġemat huwa niskopru aktar minn qatt qabel li Alla tagħna huwa Alla qaddis u qaddis. Amen.